Wara storja ta' 104 snin, Ascot House, il-ħanut tal-ħwejjeġ rinomat fiċ-ċentru tal-Belt Valletta, niżżel ix-xater għall-aħħar darba, hekk kif għalaq il-bibien tiegħu mill-Belt Kapitali. Dan il-ħanut kien infetaħ fis-sena 1910 minn Franz Schembri u wara għadda għand ħuh Paul. Fis-sena 1968 Ascot House beda jitmexxa minn ibn Paul Lolly Schembri li baqa' jmexxih sal-ġimgħa l-aħħar jum ta' Frar 2014. Tul it-tieni gwerra parti minn tal-ħanut kienet waqgħet f'attakk tal-għadu mill-ajru u Paul Schembri kien kompla jmexxi n-negozju tiegħu minn daru fi triq nofsinhar fil-belt stess sakemm il-ħanut kien inbena mill-ġdid. Ascot House huwa dak li bl-Ingliż jissejjaħ landmark fil-belt minħabba li jinsab faċċata ta' Pjazza Reġina u kantuniera ma' Pjazza San George li matul is-snin rat bosta avvenimenti importanti f'pajjiżna. Żorna dan il-ħanut fl-aħħar jum tiegħu u ltqajna ma' Lolly Schembri sit il-ħanut li se jagħlaq 80 sena. Rabta antika, jiena bdejt hawnhekk fil-1952 meta ħriġt mill-iskola mal-papa tiegħi. U along the way ta' inti il-papa spiċċa u bdejt jien. Rabta qawwija u dispjaċir in a way. Dan il-ħanut matul is-snin ra ħafna klijenti importanti kif jispjega Schembri ma' dan l-istazzjon. Jekk noqgħod insemmihom lok naħseb ma naqafx għaliex in-nies kollha importanti li jeżistu naħseb Malta kollha kienu jiġu barra forsi xi nies barranin ukoll. Kulħadd hu il-presidenti u nies ta' parlament u whatever. Kulħadd kien jiġi għandna aħna ħanut magħruf kien u għadu naħseb alla bilha se jispiċċa. Mill-ewwel ta' Marzu iċ-ċens tal-ħanut se jgħaddi għand il-kumpanija Hallman Versud Group Limited. Iżda n-negozju tal-ħwejjeġ tal-familja Schembri mhux se jieqaf hawn għax Gordon ibn Lolly Schembri se jkompli n-negozju tal-familja f'ħanut ieħor fil-belt stess.